Ġunju li għadda Gejtu Vella beda joffri servizz ta' konsulenza lill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar. Vella qed jagħti lil Joe Cassar ma' 30 siegħa konsulenza fil-ġimgħa bir-rata ta' aktar minn 14,000 euro fis-siegħa biex f'sena qed jitħallas aktar minn 22,000 euro. Fit-12 ta' Lulju, Gejtu Vella kien approvat bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Fis-sigħat li għaddew il-Union tal-Għaliema l-MUT u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN esprimew tħassib serju tagħhom dwar il-ħatra ta' Gejtu Vella bħala konsulent mal-Ministeru tas-Saħħa. L-MUT qalet li kitbet il-General Workers Union lill-Forum Unions Maltin u l-CMTU fejn talbet li għandha ssir laqa għall-unions kollha f'pajjiżna biex jiddiskutu l-implikazzjonijiet tal-ħatra ta' Vella fuq trade unionizmu lokali. L-MUT qalet li bħala konsulent industrijali fis-settur privat f'kompetizzjoni diretta mal-unions, bħala konsulent tal-Ministeru tas-Saħħa u issa anke bħala kandidat mal-Partit Nazzjonalista, Gejtu Vella għandu pożizzjoni privileġġjata għad-detriment tal-unions f'pajjiżna. Min-naħa tagħha l-MUMN qalet li ma tistax tifhem kif il-Gvern sab 22,000 euro biex iħallas lil Gejtu Vella iżda mbagħad mhux isib fondi biex iwettaq xogħlijiet li hemm bżonn fis-swali tal-Isptar Monte Carmeli. L-MUMN qalet li ma jistax ikollha fiduċja f'Gejtu Vella għaliex dan kien fuq quddiem nett fl-oġġezzjonijiet li kienu saru biex il-Forum Unions Maltin ma jitħallewx jisiru membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali l-MCESD. Fittra miftuħa lill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, l-MUMN wissiet illi jekk se jkun hemm laqat mal-Gvern fejn Vella jkun preżenti, l-uffiċjali tagħha se jitilqu l-barra u jekk se jkunu kkanċellati l-laqat minħabba din il-pożizzjoni li qed tittieħed, l-MUMN tirrikorri għal azzjonijiet industrijali.